Ma nafx għalfejn qed ħares lejja, hekk sostna l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kien mistoqsi minn Net News dwar kif għandu jinħatar chairman tal-FIAU, dipartiment li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru tiegħu. Dan wara li ftit tal-jiem ilu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna illi il-Prim Ministru Robert Abela u l-istess Ministru Scicluna ħattru liċ-chairman il-ġdid tal-Financial Intelligence Analysis Unit Jesmond Gatt minn wara dar il-Parlament ksur ċar tal-liġi u aġir deskritt mill-kap tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed illi jimxi fuq il-passi mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Visibilment skomdu, Edward Scicluna saħa illi dak li seħħ twetta għaliex il-proċedura hija waħda reċenti, konferma tal-inkompetenza tal-gvern ta' Robert Abela. Taf kif jinħatar chairman tal-FIAU? X'inhuwa? Kif jinħatar chairman tal-FIAU? Sa finna fin il-proċess għaddej biex jiġi qudiem il-Parlament. Eżatt, ma sarx hekk fil-bidu kieku ma ġibdix l-attenzjoni u xejn. I mean, ma nafx għaliex itħares lejja. Nistaqsik. Veru l-FI ġu taħti, pero il-xedulu, il-proċedura li hija xi ħaġa reċenti. Li nista' ngħid huwa li ġrat. I mean, it fell between two stools. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret nhar il-ħamis, il-Partit Nazzjonalista insista illi kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll il-Ministru Scicluna għandhom jerfgħu responsabilità politika wara li għamlu din il-ħatra mingħajr ebda skrutinju parlamentari.